Dak iż-żmien l-apostli qalu lill-mulej: kattar fina l-fidi. Weġibhom il-mulej: kieku kellkom fidi mqarda żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu li din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar u hi kienet tisma' minnkom. Wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu: ejja qisha u oqgħod għall-ikel, jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma niekol u nixrob jien u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħar lil qaddej tal-li jkun għamel li jordnalu. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati għejdu: aħna qaddejja li ma niswew għal xejn, għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti tagħti mill-aħjar minkejja il-prezz li għandek tħallas. U aħna maħniex bħal qaddej tal-parabbola ta' Ġesu li nistennew ħlas immedjat tal-ġurnata tax-xogħol tagħna. Kemm hi inġusta għas-sit li jiġi sfurzat li jagħti dak illi wieħed ma jistħoqlux. U aħna ma nagħmlux l-istess meta nkunu assertivi biex nieħdu dawk li aħna nsejħulhom id-drittijiet tagħna u ngħidu: jien nagħti biss xogħli u xejn iżjed. Imma min se jissodisfa is-sejħat tal-imħabba? Ġesu uża din il-parabbola ta' dan il-qaddej li jagħmel dmiru biex jispjega li aħna qatt ma nistgħu impoġġu lil Alla bħala debitur tagħna jew nistqarru li Alla għandu xi ħaġa x'jagħtina. Aħna għandna nqisu lilna nfusna bħala qaddejja ta' Alla, hekk kif Ġesu qal għalih innifsu: jien ma ġejtx biex inkun moqdi imma biex naqdi. Dan insibuh f'Mattew kapitlu 20 vers 28. Is-servizz tagħna lejn Alla u lejn il-proxmu it-tnejn fuq bażi volontarja u huma azzjoni libera ta' dover għad-dis tagħna. Wieħed jista' jkun volontier fis-servizz pubbliku jew jiddefendi lil pajjiżu bħala sultat. Bl-istess mod, Alla jistenna minna li nagħtuh il-qima u t-tifħir li jistħoqlu. U bil-ferħ jaċċetta din ir-rieda tagħna ħielsa li nofru ħajjitna għalih u għas-servizz tiegħu. Dak li jagħmel l-offerti tagħna moġuba quddiem Alla hija l-imħabba li bija aħna nesprimu din l-għotja tagħna. Min iħobb vera jagħmel dan b'sagrifiċċju, b'ġenerożità u mingħajr egoiżmu. Kif nistgħu aħna inħobbu lill-oħrajn mingħajr egoiżmu u mingħajr kundizzjoni? Alla nnifsu huwa mħabba u jimla l-qalb tagħna b'dik l-imħabba li bija aħna nagħtu it-tajjeb tagħna għal bżonnijiet tal-oħrajn. Jekk aħna inħobbu lil xulxin, Alla jagħmar fina u l-imħabba tiegħu issib il-milja tagħha fina. Alla jonora lil qaddej fidir li jħobb ġenerożità u lest biex dejjem jagħti l-għajnuna u jaħdem permezz tagħna u għall-glorja tiegħu. Aħna għandna nsommu f'moħħna illi minkejja kollox Alla qatt ma huwa midjun lejna. L-imħabba tiegħu tqanqanna
biex aħna natuh l-aħjar, u meta aħna inkunu għamilna mill-aħjar, aħna inkunu għamilna biss dmirna. Aħna qatt ma nistgħu naqbżu lill-Alla fil-ġenerożità tiegħu lejna. U lilek l-imħabba tal-Alla tqanqlek biex tagħtih servizz mill-aħjar? Mulej, imlili l-qalbi bil-imħabba, bil-gratitudni u bil-ġenerożità. Għamilni għaddej fidil u żelanti tiegħek. Aziza Marija, Om maħbuba tiegħi, għamel li jien noffri ħajti b'ġenerożità għas-servizz tiegħek ta' ibnek u tal-oħrajn, bl-istess mod kif intom ġenerożità kbira isservu lili b'imħabba. Amen.